Kitarrist, kantant, artist li dejjem żamm profil baxx iżda l-kontribut tal-mużika ma jħassaru l ħadd. Chris Scicluna slimis li dejjem nafuh kanta ma' martu Moira miet fl-età ta' 62 sena. Fuq Facebook martu Moira ħabbret li tilfet lil żewġha l-akbar ħabib tagħha u missier binthom Michela. William Manjon li jaf li Chris Scicluna u kien wieħed minn dawk li jaf il-bidu ta' Chris Scicluna għalinna aktar dwar l-artist Chris Scicluna. Min jaf il-Chris u min jaf il-mużika tiegħu kien mużiċista verament tajjeb, kitarrista tajjeb ħafna, kien kompożitur ukoll. Kien bniedem kif qed tajt inti kwiet iva. Ovvjament kien iħobb il-mużika rock kif kont inħobb jiena, allura konna naqsmu ħafna żmien flimkien bis-saħħa tal-mużika. Chris flimkien ma' Moira kienu fuq il-palk ma' William Manjon fl-Eurovision Song Contest tal-1993 meta Malta marret bil-kanzunetta This Time. Sena wara Chris u Moira marru l-Eurovision More Than Love u kisbu il-5 post. William Manjon għalilna kif huwa nħaset meta sema bl-aħbar tal-mewt ta' sieħbu Chris. Nsellem lil Moira, il-mara ta' Chris u t-tifla tiegħu Michela li dispeċini ħafna ta' dan li ġralhom fil-familja. Nispera li jżommu b'saħħithom u x'nista' ngħid iżjed il-mulej magħkom u l-ħajja kollha tkompli. Immissjaw lil Chris ħafna fil-ħajja mużikali u bħala persuna. Kienu bosta li selmu l-memorja ta' Chris li propju miet fil-jiem li qed jiġi organizzat il-festival li bih Malta se tagħżel kanzunetta għal Eurovision li ġej.